Kif inija tradizzjoni fl-ewwel sibt ta' Wissu fil-ġonna tal-Palazz Verdala sar il-ballu tal-qamar ta' Wissu, l-ewwel ballu organizzat taħt il-presidenza tal-President Miriam Spiteri de Bono. F'kelmtejn tal-okkażjoni il-President Spiteri de Bono raddet ħajr lil kull min attenda l-ballu tal-qamar ta' Wissu għax il-kontribut tagħhom huwa kruċjali biex The Malta Community Chest Fund tkun tista' tkompli tassisti lil kull min ikollu bżonn għajnuna fost oħrajn pazjenti li qed jingħataw il-kimoterapija. Iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu tal-Qamar ta' Wissu il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata wkoll rat ħajr lil kumpaniji u l-entitajiet kollha li blajnuna tagħhom setet tittella edizzjoni oħra b'suċċess. Il-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta animati l-ballu. Il-ballu tal-qamar ta' Wissu sara l-ewwel darba fil-Palazz Verdala fl-1959 taħt il-patroċinju tal-Gvernatur ta' dak iż-żmien Sir Guy Grantham u Lady Beryl Grantham u dejjem sar biskop filantropiku. Mill-1971 l-hawn il-ballu tal-qamar ta' Wissu sar bilan li jinġabru fondi għal The Malta Community Chest Fund u sal-lum għadu avveniment prinċipali fil-kalendarju tal-President ta' Malta.